Ftehim bejn il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja se jwassal biex il-bini tal-Esplora u l-attrazzjonijiet li joffri dan iċ-ċentru għax-Xjenza interattiva ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Bekk mal-21,000 persuna li għandhom il-kartuna tad-diżabilità se jgawdu minn numru ta' inċentivi. Dan billi fost l-oħrajn gruppi ta' persuni b'diżabilità li jattendu ċ-ċentru ta' matul il-jum igawdu minn żjarat fl-Esplora u wkoll Jmissu Max-Xjenza b'mod interattiv. Inċentivi jeżistu wkoll għal nies li jakkumpanjaw lil persuni b'diżabilità waqt żjara fl-Esplora. Permezz ta' dan il-ftehim se jsiru attrazzjonijiet ġodda għal persuni nieqsa mid-dawl, filwaqt li se ssir reviżjoni għall-aċċessibilità għal persuni li huma fl-ispettru tal-awtiżmu. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Orlando sostna li permezz ta' dan il-ftehim se jkun hemm ukoll aċċessibilità fiżika aħjar fl-Esplora. Il-Ministru għall-Inklużjoni Portelli saħqet li permezz ta' dan il-ftehim esperjenzi varji ta' tagħlim u divertiment se jaslu wkoll għand persuni b'diżabilità. Se naraw kif il-konċett ta' inklusività imma wkoll l-aċċessibilità se tkun applikata fil-mod wiesa' tagħha. Fost l-oħrajn, film li se jkun qiegħed jintgħażel speċifikament u jintwera fil-planetarjum se jkun aċċessibbli għal persuni li għandhom diżabilità intellettwali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Innovazzjoni u Riċerka u Bonnici sostna li l-qasam tax-xjenza huwa importanti għall-avvanz ta' kull persuna fis-soċjetà Maltija. Għamilna ftehim mal-awtoritajiet responsabbli minn dan is-settur sabiex niffaċilitaw li jkun hemm iktar nies illi jżuru l-Esplora. Aħna nemmnu li rridu noħolqu ekosistema robusta ta' innovazzjoni u biex din isseħħ kulħadd irid ikollu opportunità b'saħħitha ħafna biex jidħol f'din id-dinja tant sabiħa.